Bħalissa dejjin diskussjonijiet biex jissaħħu liġijiet u jihraxu l-multi bil-għan li jonqsu l-inċidenti fit-toroq u tissaħħaħ is-sigurtà. Ħabbar dan il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa f'intervista esklusiva ma' One News fit-tmiem sena oħra tiegħu fit-tmum tal-Korp li fiha tkellem dwar l-infurzar tal-ordni f'inċidenti nazzjonali. U aċċenna li s-sigurtà fit-toroq hija responsabilità ta' kulħadd u għaddejjin diskussjonijiet biex jihraxu ċertu multi fosthom l-użu tal-mobiles waqt is-sewqan. Bl-istess mod qed tkun diskussa bidla fil-liġi dwar it-test tal-breathalyzer li jsir mill-Pulizija. Il-Pulizija għandha l-poter li tagħmel breathalyzer test. Hemmhekk anke għaddejjin diskussjonijiet biex dak il-poter ikun poter iktar effettiv u x'rid ngħid dan. Pereżempju llum il-ġurnata l-Pulizija ma tistax taqbad u tagħmel random breathalyzer test. Irid ikollok is-suspett li xi ħadd ikun taħt l-influenza tax-xorb waqt is-sewqan. Allura anke hemmhekk hemm għaddejjin diskussjonijiet biex kemm jista' jkun ikonna daw it-testijiet iktar mifruxin mingħajr ngħidlu jien dan l-ixkiel. Il-Kummissarju tal-Pulizija spjega li fil-preżent it-test tal-breathalyzer iġib miegħu pina ta' priġunerija u qed tkun diskussa l-possibilità li minflok dan it-test jibda jġor miegħu multi ikbar u iktar ħorox. Il-breathalyzer iġib miegħu pina ta' priġunerija u l il-pina ta' priġunerija dak li jkun għandu aċċess għal avukat u allura dan kollu ikun qed itawwal il-proċess. U allura hemm diskussjonijiet biex rader milli jkollok priġunerija ikollok multi ikbar u penalitajiet ikbar li allura naħseb dak li jkun għandu jaqt iktar qalbu milli jixrob waqt is-sewqan. Fuq kollox, il-Kummissarju saħaq li s-sewqan mhuwiex dritt imma privileġġ. Is-sewwieqa Maltin għandhom ikunu verament edukati li il-fatt li qegħdin f'karozza wara steering wheel dak huwa privileġġ.